Froġa. Hekk il-kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil sejjaħ l-investiment ta' 220 miljun euro fl-Isptar Ġenerali Tgħawdex, l-Isptar San Luqa u l-Isptar Keringrek. Imma mbagħad wara li tkun għaddieta, u mbagħad il-Froġa tkun saret. Busuttil infexxa attakka l-investiment fil-qasam tas-saħħa l-għada li l-ġurnalisti iltaqgħu ma' Vitals Global Healthcare li tkellmu dwar il-viżjoni tagħhom li jirriġeneraw l-Isptar Tgħawdex, San Luqa u Keringrek u joffru s-servizz tal-ogħla kwalità għal familji Maltin u Għawċin. Hawn l-eks deputat nazzjonalista, kardjologu u professur Albert Fenech, direttur tad-Dipartiment tal-Kardjoloġija fil-proġett, qal li dejquh l-istejjer inventati dwar il-proġett. L-istejjer inventati l-affarijiet li n-nies jestrapolaw u jimmaġinaw. Din hija xi ħaġa għalhekk importanti. Issa il-kumpanija tista' titkellem mal-press, s'issa ma setax għax l-affarijiet iffirmaw ruhom il-ġimgħa li għaddiet, però issa għandhom il-public relations tagħhom u l-fatti se jkunu mhux biss mogħtija lill-press, però se jkun hemm website iddedikat li kulħadd jista' jaċċessa biex jara x'huma il-fatti ta' ver. Iżda Busuttil kompla f'dadija negattiva kontra l-investiment u l-investituri ta' dan il-proġett. Se nħalli għaddej kuntratt illi permezz tiegħu qed jgħaddi l-Isptar Tgħawdex u l-Isptar St. Luke's u l-Isptar Keringrek hekk isu xejn mhu xejn. Mela, kuntratt dubjuż. Fl-istqarrija l-Partit Laburista qal li l-kap tal-oppożizzjoni għal darb'oħra ħareġ jattakka investiment li se jibbenefika minnu l-poplu Malti u Għawċi mingħajr ma joħroġ ċenteżmu u li permezz tiegħu ser ikollna servizz tas-saħħa aħjar. Għaldaqstant il-Partit Laburista appella lil Simon Busuttil biex jisma' mill-eks deputat tiegħu Albert Fenech. Barra minn hekk il-Partit Laburista nnota li tul l-intervista l-kap tal-oppożizzjoni żamm fommu siket fuq każijiet fih danu li ħarġu din il-ġimgħa jew komplew joħorġu aktar fatti fuqhom bħalma huma l-każijiet tad-deputati Tonio Fenech u Toni Bezzina u tas-Sindku tar-Rabat Samuel Azzoppardi.